Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu ikun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li jitħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija minn Patri Leslie Gatt, provinċjal tal-Ordni Agostinjan f'Malta. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. U tnilqakom biex niċċelebraw flimkien din l-Ewkaristija jew nitolbu lil Mulejsa biex inissel fina attitudni ta' qalb ħelwa u umli, attitudni sempliċi li kontinwament jitlob minna fil-kelma tiegħu bħalma se nisimgħu anki fit-silta li se titwassilna llum. Ejjew nibdew din l-Ewkaristija billi nitolbu maħfra lil Mulej tan-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi, bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qadisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-Mulej Alla tagħna. U jħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, Int ħejjejt ġid li ma jidirx għal dawk li jħobbuk. Xerret fi qlubna ħlewwa ta' mħabbtek biex inħobbuk f'kollox u fuq kollox u hekk niksbu l-ġid li wetna li hu aqwa minn kull ma nistgħu nixtiequ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Rut. Naomi kellha wieħed jiġi minnaħa ta' żewġa kien bniedem għani ħafna mill-familja ta' Elimelek u kien jismu Boaz. U Rut il-Moabija qalet lil Naomi ħammur fir-raba u nlaqqat iżbul minn wara min juri ħniena miegħi. U Naomi weġbita mur binti u marret tlaqqat fir-raba minn wara l-ħassada. U messita qalqa minn ta' Boaz li kien wieħed mill-familja ta' Elimelek. U Boaz qal lir-Rut:
Ara, edha tisma binti, tmurx tlaqqa tfalqa oħra u lanqas m'għandek twarrab minn hawn, ibqa' mal-ħaddiema bniet tiegħi. Żomm għajnejk fuq l-għalqa li jkunu qed jaħsdu u imxi warajhom. Ara, wissejt lill-ħaddiema biex ma jmissukx. Meta jieħdok il-għaġġ, mur ħdejn il-ġarar u ixrob minn fejn jixorbu lill-ħaddiema. U niżlet wiċċa fl-art u qaltlu, kif sibt ħnina f'għajnejk u ħarist lejja, jien li jien mara barranija. U wieġeb Boaz, qaluli b'kull ma għamilt mal-kunjata wara l-mewt ta' żewġek. Ħallejt lil missierek u lil ommok u lill-art twelidek. U tlaqt għand il-poplu li int xejn ma kont taf qabel. Boaz ħal il-Rut u saret martu u resaq lejha u l-mulej ta' li titqal u tilat iben. U n-nisa bdew jgħidu lil Naomi, imbierek il-mulej li ma ċaħdekx minn qarib feddej illum, ismu ikun magħruf f'Iżrael u ifarraġlek ruħek u jwieżnek fix-xjuħitek għaliex wilditlu mart ibnek li tħobbok u li għalik hija aħjar minn 7 ulied. U Naomi ħadet lit-tarbija, edita f'ħoġora u ħaditha biex trabbija. U n-nisa tawa isem u qalu, Naomi tweldilha tifel u semmewh Obed u missier Ġesse, missier David. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwieġbu flimkien, ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Ħieni kull min jibża mill-mulej, kull min jimxi fit-triqat tiegħu. Mix-xogħol ta' jdejh inti tiekol, ħieni int u risqek tajjeb flimkien. Ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Martek tkun bħal dilja għammiela fl-irkejjen ta' darek u liedek bħax-xitel ta' żebbuġ madwar il-mejda tiegħek flimkien. Ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej, imbierek il-mulej minn Sion. Jalla tara l-ġid ta' Ġerusalem tul ħajtek kollha flimkien. Ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Il-missier tagħkom wieħed hu dak li hu fis-smawiet u l-mexxej tagħkom wieħed hu il-Messija. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu kellem in-nies u lid-dixxipli tiegħu qalilhom fuq il-katedra ta' Mosè għadu l-kittieba u l-Fariżej. Mela kull ma jgħidulkom huma għamluh u ħarsuh, iżda tagħmlux kif jagħmlu huma, għax huma kliem biss għandhom imma fatti xejn. Huma jorbtu l-qated kbar u tqal u jabbuhom fuq spallejn ħaddieħor, waqt li huma stess anqas b'sibaħħhom wieħed ma jridu jħarkuhom. Kull ma jagħmluh għal għajnejn in-nies, għalhekk ikabbru l-filatteri u jtawlu l-ġmiemen tagħhom. Iħobbu l-postijiet ewlenin fl-imwejjed u s-siġġijiet ta' quddiem fis-sinagogi u jixtiequ min isellmilhom fil-pjazzett u lin-nies isejħulhom Rabbi. Imma intom tħallux min isejħilkom Rabbi, għax li mgħallem tagħkom wieħed hu u intom il-koll aħwa, u sejħu lil ħadd missier fuq din l-art, għax il-missier tagħkom wieħed hu dak li hu fis-smawiet. Hekk ukoll tħallux min isejħilkom mexxejja, għax il-mexxej tagħkom wieħed hu, il-Messija. Il-kbir fostkom għandu jkun il-qaddej tagħkom, min jitolla jitbaxxa u min jitbaxxa jitolla. Il-missier tagħkom għandu jkun il-qaddej tagħkom, min jitolla jitbaxxa u min jitbaxxa jitolla. Il-missier tagħkom għandu jkun il-qaddej tagħkom, min jitolla jitbaxxa u min jitbaxxa jitolla. Il-missier tagħkom għandu jkun il-qaddej tagħkom, min jitolla jitbaxxa u min jitbaxxa jitolla. Il-missier tagħkom għandu jkun il-qaddej tagħkom, min jitolla jitbaxxa u min jitbaxxa jitolla. Il-missier tagħkom għandu jkun il-qaddej tagħkom, min jitolla jitbaxxa u min jitbaxxa jitolla. Il-missier tagħkom għandu jkun il-qaddej tagħkom, min jitolla jitbaxxa u min jitbaxxa jitolla. Il-missier tagħkom għandu jkun il-qaddej tagħkom, min jitolla jitbaxxa u min jitbaxxa jitolla. Il-missier tagħkom għandu jkun il-qaddej tagħkom, min jitolla jitbaxxa u min jitbaxxa
il-kelma tal-mulej. it-tifħir lilek Kristu. Il-Vanġelu li għadna kif smajna mill-Evanġelista San Matew ikellimna fuq l-attitudnijiet tagħna. Anki jekk wieħed jista' jaħseb li se ngħidu fuq il-Fariżej u allura kultant nippermettu lilna nfusna li nistgħu anki donnu nitkellmu ħażin fuqhom jew fuq l-oħrajn. Il-Vanġelu huwa dejjem mera għal ħajja tagħna. U allura jiena rrid ngħid quddiem l-attitudni tal-oħrajn. Jiena kif se nwieġeb, jiena x'attitudni se jkolli. Ġesu jagħmel distinzjoni meta jitkellem fuq il-Fariżej bejn dak li jgħidu u dak li jagħmlu huma. Jirrispetta l-awtorità tagħhom. Ġesu ma jgħidx mela ħsen injorawhom. Ġesu jirrispetta l-awtorità morali tagħhom, Ġesu jirrispetta l-intelligenza tagħhom, imma kellu d-dubji tiegħu fuq il-mod ta' kif kienu qed iġibu ruhom. U allura jpoġġi din id-distinzjoni biex jistedinna li quddiem anke d-djufijiet tal-oħrajn ma naqgħux aħna, quddiem id-djufijiet tal-oħrajn ma nsibux l-iskuża aħna biex imbaxxu l-istandards tagħna. Kultant tiġri anki lilna llum, anki fl-istess knisja li nagħmlu parti minnha. Quddiem id-djufijiet tal-oħrajn jien mistenni biex nibqa' nħares lejn il-prinċipju, lejn dak li lili jiggwidani fil-ħajja mingħajr ma niskuża in-nuqqasijiet tiegħi, mingħajr ma niskuża id-djufijiet tiegħi. U allura il-Vanġelu jagħmlilna din l-istedina. Ġesu jkompli jitkellem fuq l-attitudnijiet, pereżempju ir-riskju li jiena nipprova nagħmel l-affarijiet għal għajnejn in-nies. Ir-riskju li jiena nipprova nispira donni lil innifsi minn dak li jixtiequ l-oħrajn u sempliċiment naġixxi kif iridu huma. Il-Vanġelu jistidinni biex nibqa' nirrifletti fuq dak li hu l-valur ewlieni għalija. Ġesu fil-Vanġelu jistidinni inrawwem fija qalb ħelwa, qalb sempliċi, qalb li ma tfittix li tideri iktar mill-oħrajn. Mbagħad l-aħħar parti tal-istess silta ekku donu tagħmel riflessjoni speċifika fuq ir-responsabilità li għandna fl-irwoli differenti tagħna. Illum f'termini tal-lum insejħulu servant leadership. Jiġifieri jien fir-responsabilità li għandi u kollha kemm aħna għandna responsabiltajiet differenti. Uħud kultant forsi jidher iktar minn ta' ħaddieħor, anke għaliex forsi s-soċjetà tagħtina irwol differenti, imma kollha kemm aħna għandna irwoli responsabiltajiet li nkunu ta' gwida għall-oħrajn. U l-mudell li jagħtina l-Vanġelu huwa l-mudell ta' Ġesu, li jiena l-awtorità li jista' jkolli, jiena dik il-qawwa li jista' jkolli forsi nipprova nuża f'sens ta' servizz. U allura fir-rwol li għandi f'kull ċirkostanzi, anke sempliċiment fil-familji tagħna, fuq il-postijiet tax-xogħol tagħna, infittex dejjem li nkun dak li jaqdi. Infittex dejjem li nkun ta' servizz għall-oħrajn. Mimlija kuraġġ tal-mulej Ġesu li ħafu u l-pis tad-dbatijiet tal-bnedmin kollha, induru lejn Alla l-Missieru b'fiduċja sħiħa nitolbuh jisma' dawn it-talbiet tagħna fil-waqt li ntennu. Mulej temm ix-xewqat tal-poplu tiegħek. Mulej temm ix-xewqat tal-poplu tiegħek. Għall-Knisja biex turi li l-anfisa bħala li tifhem u tgħader id-djufija ta' wlieda nitolbu. Mulej temm ix-xewqat tal-poplu tiegħek. Għan-nies tal-kultura u l-professjonisti
ħalli dak li jafu ma jużawx biex joħonqu lil min ma jafx imma jqeduh għas-servizz tas-soċjetà. Nitolbu. Mulej, temm ix-xewqat tal-poplu tiegħek. Għal dawk li jagħmlu xogħol ta' volontarjat sabiex jibqgħu sħaħ fil-fema anki meta ma jarawx rikonoxxenza għall ħidma tagħhom. Nitolbu. Mulej, temm ix-xewqat tal-poplu tiegħek. Għalina l-koll sabiex il-fidi li niċċelebraw tgħinna naqsmu t-toqol u t-tamiet tal-bnedmin kollha. Nitolbu. Mulej, temm ix-xewqat tal-poplu tiegħek. U Alla missier tagħna l-koll il-qadan it-talb li qegħdin nagħmlulek u għatina li f'kull ma nagħmlu nkunu mexxijin dejjem mill-Evanġelju ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju u l-glorja ta' tismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej dawn l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża għax waqt li aħna nofrulek mill-frott li tajtna inti tagħtina lilek innifsek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuk ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwaw xieraq. Sewwaw xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien iroddu lek ħajr. Għat li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna inti oġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna roddu lek ħajr. Għax hekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek imma lilna jiswilna salvazzjoni. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħalħobs rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' rat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Ħuti dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu l-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. U tew nitolbu flimkien dik it-talba li għallimna Sidna Ġesu Kristu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. U l-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej, bis-sagramenti li tajtna inti tagħmilna xirka waħda ma' Kristu. Bl-umiltà kollha nitolbu t-tieba tiegħek biex insiru nixbħuh f'din id-dinja ħalli naslu fis-sema u nitennew għal dejjem miegħu u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Hekk kif naslu fit-tmiem il-quddiesa ċċelebrata minn Patri Leslie Gatt, infakrukom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin b'donazzjonijiet mingħand in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' tal-tagħna eħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier, lill-Iben, lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna lik isma' tal-tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw l-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġelu Gabriel ħabbar il-sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa
u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben, lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna lik isma tal-tana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irweħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw it-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa
u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben, lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna rik isma tal-tana, Ġesu li twilet għalina rid ikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna lik isma tal-tana, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw ir-raba' misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa
u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben, lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna lik jisma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna jeħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben, lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna jeħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irweħ kollha speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik lilek ngħidu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnedu, aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wiet tad-dumuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnej tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont l-intenzjonijiet tal-Papa, missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba tax-xebbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mittama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraċ tal-migranti. Itlob għalina. Faraċ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-patnġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina.
Itlob għalina għaddisom Alla biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek li libnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja tal-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom tal-Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.